Festivals Malta permezz tat-tim organizzattiv tal-Karnival ħabbret ir-riżultati tal-konkorsi kompetittivi tal-Karnival 2018. Rebbieħ tal-karrijiet trionfali f'konkors numru 1 kategorija A kienu id-Dream Team ta' Alvin Livori bl-isem ta' spettaklu mużikali f'sena speċjali għal-Belt Kapitali. Rebbieħ ta' konkors numru 2 kategorija B kien Tonio Sherry flimkien ma' Smart Light System. Rebbieħ ta' konkors numru 3 karrijiet trionfali kategorija C kien Kevin Katkuti Arti Karta Carnival Company. Festivals Malta ringrazzjat l-parteċipanti kollha lill-membri tal-Korp tal-Pulizija, Transport Malta, lill-membri tal-Ġurija u lil kull min b'xi mod jew ieħor ta' sem fil-programm tal-Karnival ta' din is-sena. Aktar informazzjoni fuq rebbieħa tal-konkorsi l-oħrajn li pparteċipaw tistgħu issibuha fuq is-sit elettroniku netnews.com.mt.